Id-deputat Awċi Alex Borg jinsab għaddej b'manuvri biex jipprova jibni biżżejjed appoġġ bilan li jipprova jaqla lil Alex Perici Kalaxxone minn viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Jirriżulta li Borg wera dan l-interess ma' diversi kollegi tiegħu fil-grupp parlamentari u attivisti tal-Partit Nazzjonalista, tant li fid-Dar Ċentrali dan il-lobbying qajjem kjas ħieħ u ttieħdet deċiżjoni li jintbatlu messaġġ ċar li m'għandux ċans. Alex Borg li hu biċċa waħda mal-ex kap Adrian Delija u l-ex Ministru Giovanna De Bono ilu minn meta ġie elett fil-Parlament jimbotta biex jitla l-iskaluni fil-Partit Nazzjonalista. Iżda ħafna qisu bħala sorpriża it-tentattiv li qed jagħmel bħalissa għalkemm oħrajn fil-Partit Nazzjonalista li qisuh bħala pompus u li jara kbir qalu li huma sorpriżi xejn. Jirriżulta li quddiem dan kollu fl-aħħar jiem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech bagħat għalih bilan li jipprova jikkontrolla ir-rabja li nqalet fid-Dar Ċentrali. Borg li qis iktar lil Delija bħala kap tiegħu milli lil Grech ma tantx ħagost b'din il-laqgħa. It-tarif dwar l-aġir ta' Borg kien ikkonfermat mill-Gazzetta llum għalkemm uffiċjalment Alex Borg qed jiġħad li hu interessat. Filwaqt li dawk li tkellmu kontra l-kandidatura tiegħu iddeskrivewh bħala nej u superfiċjali.